Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK. Għana ġobadna nparlaw, għana ġobadna konversazzjoni siħa għaddejja. Il-Peru spiċċajna. Mela, there's one there and there's one there. Bdejna. Yes! Ġamma għafnix najdu. Mela, ħatibdin Issa ħallik introduċi mill-WhatsApp, il-gesti għagħu illum ħanibda Bdejna show u John qiegħed fuq Le, il-WhatsApp. ħanibda illum ladies first, illum għanna John, nagħti kasi. il-ħabiba tagħna Mojra, Mela bdejtu. Safraġ, Bdejna, ikona, najdwa kifini. Aħna relax. Il-mużika Maltija. If you Grazzi say so. tal-li ġej. Mux ma if I say so and everyone knows it. Ġej up if you say so. U And, stil tal-ġen. Għandek stil tal-bliħ, moj. Dejjem Mux tal-bli, għanda stil uniku. Uniku, vera, uniku. Anke jek tisma diska minn armatara l-mojra tinduna Le, dik ukoll ma li tisma stil tek bħala definitely 100%. U kemm importanti l-istil estetiku għalik? Tipo, ħafna. għaliex taċtatik identità? Għax it's me, you. It's her image, It's me. It's an image, U ma nħobx naqbad umur nixtri mill-ħwienet jena. Le. X'tagħmel minna? Fimt? It has to be particular. It has to be particular. Ma mux ġarment jew online jew meta nsifer l-iktar li nixtri meta nsifer l-iktar li meta nixtri. U mbagħad I tweak them għax jien inħejt. Ukoll alright. Iġir proċess kreattiv, toħloq l-istil tiegħek. Yes, per That's so nice. trainers għajjen dekorajtu. Nutajtom, You know, like- nutajtom, wild So dawn nice. il-trainers, wild. Tajtom il-trainers, really wild, partikolari ħafna. Sur John. Għandhom Love it, I love it. Rajtom, nutajtom, ma li tħalt nutajtom, anka ċrika, vera. Niftakar meta kont nidħol ġol karozza ma' Chris kien jgħid li attenta dak iż-żarbur. Ma tolqot li xi ħaġa. Għattu li tapezzerija. Għadni niftakru jgħidli. U minn dejjem u int Mojra da stil. Jien demek nafa li nafa. Nafu xoxin konna vera zar. Ux vera, John. Dejjemek nafa. U Carlos uħobb ħafna d-diska tal-Eurovision. Mill-istrina. Ħafna. More than love. More than Yes, love. yes, that's He Aliyah loves was it. one of the best songs. Verita, naqbel 100%. Jiena li toġobna l-iktar tal-Eurovision u Let Me Fly. Helwa Jiena dik taġobni could it be? You and me are playing, let's pretend. Won't you just call me? Naf li ma nafx inkanta jiena. Għagġon li taħres li għati Dika song kbira u minħalqek. Le. U ta' Mojra u Chris ukoll. Ta' Mojra u Chris. Best song li għatkenna. Vera, vera sabiħa. Nice Vera. rock feeling. U jiena naħatija għand il-John. John kien fl-istess sena tal-anja tal-poplu tijaj, ma jiftakarni jizgur. Mela inti sta tinsik. Sorry, John għajdil. Ara, jiena l-kemandi U John kien reba. Memorija veru tajba. Għanna xaħġan komen. Għax int kon ġejt l-ewwel u jien kon ġejt l-aħħar. Fem, tara. Ma kienx hemm dubju ġan. Xi darba nagħtikom il-video. Tajjeb bgilt kanta strazzjanti. Ġifieri għara kemm minna nafu xulxin inka li 16. Dak kien fin-96. 30 years ago. Wow. Fin-96. Le, 95? 95. 95 naħseb. Jaddizmin, guys, jaddizmin. Għax dik U kienet. zbiħ għadna, John, zbiħ bqajna, vera. Bqajna nżommuha. U mux li tider li tħossok. Kif tħossok, kif tħossok. Zbuħija li tħossok. Ekku. Vera, 100%. Mija Fatti rifletti, fil-mija. Jiena ħassejtni minn ma nistema arroganti li bizmin il-karattru zbiħli u ma tibda jizbiħ il-karattru, isni zbiħ naqa minn barra. Carlos, ma tistajt li. Għax kikot zbiħ. Carlos. Attenda kif biex kun li bizmin zbiħ. Bħala dera najdek 100% imma ma li ħriġti. Bħala karattru. Ma tiftakarx kif kont ma ta' kelli 20 sena. Zbiħlek relativament ta' kif kont ma ta' kellek. Għax kien veri kraħ. Kien veri kraħ, u issa sar okej. Mela guys, għanna dan il-Pinot Noir, dana minn New Zealand. Nice. Tafu xini? Punamu, naf il-kulħat etna. Isma jgħaf, kemm int repeti. Le, għax fra sabiħax, għara jena nħobb ħafna. But why Indigenous cultures, ġifiri North American natives u u dana tal-Maori, il-Maori tal-New Zealand. Dinja ġebla partikolari bija jamlu l-ġulri, jgħidu punamu. U jgħidu law kol New Zealand jade, għal-kem miex jade per se.
Imma Mux skur. le, vera indu tiddu ftit. Yes, Naf yes. jgħid li ma tantx ma għandu. Għax norqdulkom. John, Għamillek ftit. U jekk nixrob John ħafna qatt ma xorob Ma alkohol. kontx nafa, John. Ħajtu koll qatt ma xorob alkohol. Nothing. Qatt ma missejtu ma xuftejja. Il-listrina. M'għandix spjegazzjoni għaliex. Qatt ma kellek il-ħajra. Ippruvaw ħajruni, anki per eżempju mis-Sirja li għafirlu kien persona li jħobb jixrob l-imbejjed. Okay. U kien jgħid li kuntentani jibniħu ta' tzambit miegħi. Jew noħorġu l-ħadd, konna noħorġu l-ħadd flimkien, jiena hija u mis-Sirja u hija li ieħor, iżda noħorġu dejjem il-ħadd filgħodu. Kien jgħid li ħofi xkun birra. Ma l-bizza li titla fil-kontroll forsi. Le, ta' ma rridx nofi. Ne, ma forsi qatt ma kellu l-ħajra. U ħajti dejjem fin-night clubs jiena. Dik stroħra. Jiena per eżempju kont indoq fid-diskoteki ġewwa Paċefil, right? Ikollok set minn nofs il-lej sa satejta fil-ħodu. Tant kienu jġibuli, tant kienu le, mhux għal minn hekk kienu jġibuli drinks b'xej. Ħudlu lid-DJ. Kont inżomm fl-xkun bil-lembut taħt id-DJ boot. U kull drink li jiġi nitfa' fil-lembut. B'satejt imla fl-xkun. Dik naħseb kienet waħda mill-iktar affarijiet li żammitni lura milli nipprova, il-biża li inti ssir alkoholiku li tinħakem minn dan il- għax jiena kont nara ħafna nies ikunu mandra. Mhux hekk. U inti esposta kemm kont espost. Mhux ħaġa sabiħa li tispiċċa mandra ta' darba forsi. Per eżempju, ma missejt droga, ma nafx. Laqas jiena. Xejn. Asjena. Laqat missejt ħaxixa, laqat Xejn. U laqas sigaretti jiena. Vera, Jiena ġili konti pejjeb MP, kien jgħidu l-successit pejjeb, ma insomma, sigaretti tal-menta, konti xie pakket. Kien jiservini xie tleġġima dal-pakket. Ma kienu jixxuttaw fil-karozza, jinxfu. Imma Toma kienet tajba taħħom. Le mux iktar mill-Toma, jinfetaħlek. Ħansaqsi domanda u bat nitfaw s-sigla. Imma Mojra dil-ħagġi li qatt ma pruvaj drogi xej, għax laqs jena. Minna ħatija hija biża li nitlef xi tip ta' kontroll. Minna ħatija. Le, jiena m'għandix biża ta' xejn. Ġis ma tħajrek. No, I'm not bothered. I'm not bothered, no. Bid-diskussjoni dal-waqt. Nixrob alkohol iva, ġifieri, xi ta' tzambit, jien il-whisky, jien ħobb il-whisky. X'tip imma ta' whisky scotch, like single malt? Single malt. Yeah, nice. Sigla ħankomplu dal-waqt. Taraw il-karti tfal tal-bambin. Komplu namlu toast nħadem nibdew b'toast hawnhekk. John bl-ilma. Bl-ilma jkollok Li ħanajdu l-verità. Il-verità kollha u l-verità biss, guys. Tajjeb? Cheers. Cheers. U grazzi tal-li ġejtu magħna llum. Grazzi ħafna. Għal ħafna mħabba. Jekk Alla jrid. Li taġa importanti. Mela, regola waħda għandna b'dil-logħba. It's light, nice. Ir-regola hi Wien, din nibda jiena, okay? Okay. Regola waħda li għandna. U ħansaqsi lil John. Lilek ħansaqsi l-mistoqsija. Kemm jurrejt? Il-mistoqsija hi qatt ġejt ibbulijat minn xi ħadd. Tfajtni. Sitwazzjonijiet. Tifhem dan il-podcast jismu Nikxfu l-karti Ġan. Tfajtni fi żmien nikraħ. Ħafna. Jiena meta kont żgħir kont bullied ħafna. Ħafna. X'du hija? Meta kont żgħir anke l-iskola l-primarja kont bullied. U kont niġi msawwat u kont niġi. Vera? U kont niġi trattat ħażin. Dina ftit tkellim dwar għax kienet affettwat li ħajti għal ħafna żmien. Istra. Però kienet il-ħaġa li bnietni u ġalitni nsir dak li jien illum. Il-kilba u l-mħabba lejn li nkun prezentatur fuq televizjoni u radio kienet dik. Min hemm bdiet? Ma kienet ġrat storja interessanti din tajjeb ngħidha se niftakar. Aw tidher il-weġġa fik, waqt qed titkellem, għada hemm il-weġġa. F'da waħda żum bidel. Vera. Għax tfajtni fi żmien fejn għax kont immur ngħid il-mama u ngħidilha qed isawwatni dak it-tali u jsawwatni it-tali. U akbar minnek U l-mama akbar minnek jien. U l-mama kienet tgħidli oqgħod lura, ara ma terfax idejk. Dejjem ommi dejjem kienet iżommni lura. U jien kont nsaqsik għamil xi revenge darba. Mbagħad darba mort id-dar u kont vera ħażin.
U l-mama qalt li għadha niġi miegħek l-iskola. U kont fraħt fl-aħħar l-ommi konvinċejta tiġi miegħi. U fil-ħodu ma ħallitniex immur bil-private, ħaditni magħha morna b'tal-linja l-iskola, ġiet miegħek ommi dejjem bil-basket, bil-handbag, dejjem kienet pulita. Wasalna l-iskola u qabel konna nitlu l-iskola konna nkun qegħdin nilagħbu barra. L-iskola, kont immur l-iskola ta' St. Francis Bormla. Sorijiet. U għalt li minu li għat sawtek. U għattila dak ma. U għabdetni maħħa, ħadetni ma ġembu, għaltlu xismek inti. Għallajn jisimni John. Għaltlu, inti ma tħobbux il-John, da, għalija. Għalla, le, ta, ma nħobbux. Fetħat il-basket, ħarġet borza bil-ħelu, għaltlu ħadda ta' jelek John. U minn dakinhar sallum jienu John għadna l-ikbar bib. Illustri. Vera? Wow! What we call sweet revenge. That is sweet revenge. Yes. Sweet in both Lezzjoni li ways. jien ma fimx dak il-ħin ommi xamlet, għall-ommi jien dak il-ħin indannajt. L-ommi dak il-ħin kelli 10 snin, rrit nifqaħħa mal-ħajt. Simħat meħ, jew jittaqbez għalik. U xirrajta tiħil-ħelu, għetnajdlek, imma mbagħad bizmim bdejt nifhem x'għamlet ommi. Fetħet il-bibina l-imħabba. Infatti jiena later on fil-ħajja fimt xi ħaġa illi min għandu għalik trid taħfirlu ħalli inti issib il-paċi. Yes, id 100%. Imma dik don't Tried and tested. U jiena wkoll inħoss li meta xi ħadd iweġġak, jekk titlob għalih. if you approach that person bimħabba, Yes. iktar hemm ċans dik il-persuna tinfetaħ tirrealizza dak li għamlet. Imma laqqas għandek għalfejn ta' you approach the person. Imma if you know what I naħseb mean. kultant naħseb tittat il-persuna ċans li tifhem x'għamlet ħażin Aha. biex kun tista' tikber. Jien mhux dejjem nagħmel dik il-ħaġa, mhux dejjem ikolli aptit niftaħ dik li mmur nikkonfronta mhux dik hija djufija tiegħi mhux dejjem kapaċi nagħmel. Il-persuna li jaġixxi b'dak il-mod f'ximkien f'xi stadju f'ħajtu kellu ximkien xi ħaġa ħażina. Jew trauma, jew kien mwarrab, jew kien injorat, xi ħaġa. Rakkonti ieħor nirrakkontalkom xi ħaġa interessanti li ġrat mhix ħafna snin. Darba kienet ħajlabu il-ħibs kontra il-belt u konser il-ground u kif għaddej bil-karozza nara f'nofs ta' triq persuna li fl-akkwati tagħna ħadd ma kien jersaq ma ġembu, għax kien jaġixxi u jimxi ta' kriminali. Kien persuna perikoluża, kien persuna li kellu reputazzjoni li jisraq u li u dan kien ħatmu nofsinhar u nsibu f'nofs ta' triq wieqaf bil-karozza wieqfa, f'nofs ta' triq bil-bonnet imtella u jiena għalkemm ma stajtx ngħaddi waqaft ħalli nkun nista' naralu ġara. U mort ma ġembu għatlu ġara u da bedda jidda faħxi. Ġifieri għax waqfitlu l-karozza. Jien għatlu inti għall-ground. Għalli le mhux għall-ground jien għalli sejjer l-isptar, għalli għax għandi ommi qed tmut, għalli. L-astja. X'tagħmel għajtu minn bħal dak, tibqa' dej. Għatlu ejja nimbuttaw il-karozza fil-ġemp, għatlu unwaslek jien l-isptar. Għalli ma tistax twaslan li għaxir, mbagħad kif ħan iġi lura jien, u da għatlu tinkonfondix għatlu, noqgħod nistennik. U mortu wassaltu da l-isptar jien, u għamil xi satej u nofs fil-karozza bil-qiegħda, fej St. Luke's. Fej St. Luke's kont tipparkjat quddiem il-bank tad-dem. U mbagħad wara xi satej u nofs ħareġ da. U daħal fil-karozza u kif daħal fil-karozza infex jikbi, imma bikjata. Tara raġel bħal dak kulħadd jibża minnu jibki. U jiena speċi ta' friżata, qas kont ħana frabat ngħidu da. Tatlu x'ġarħalek jien, għax qed nibża li jaħrab li l-isem. Għalli ommi mietet. Donajt li se tajt Għalli kemm inkwetajta l-ommi, għalli kemm kienet tħobbni ommi. Badejla kont u da ħanajlek jien taf kif ġejt fil-karozza,
Massim it-tapezzarija. Kejt miegħu jew. Ejwa. Ma tistax ma tibkix miegħu bniedem li għadu kif telep l-ommu. Għannaqtu jew. Imma ġas sabiħ. Mux għannaqtu, le. Good deed. Mbagħad Konnessjoni sabiħa. wassaltu d-dar. U xi jumejn wara da ġi ifiċni u ġabli fl-ixkun imbid. U jiena ma naċċettax. U speċi ta' beda kontali, issa li waħdu li jiena ħadd jibża minni, jiena ħadd ma jagħti kasi, għax jiena vera bnidem kattiv u da. U darba konna ħansifru jien u l-mara u kelli biċċa xogħol rid nagħmilha fid-dar u mort infittxu. Għatlu smatlu, jien ħankun imsifer jumej, għatlu għandi dil-biċċa xogħol. Għax naf li jinqala. Għatlu tamilili, għalli, mela, għalli meta tkun hemm, għatlu li mhux se nkun hemm, se nkun imsifer, tintik iċ-ċavetta. Tajtu fiduċa. Mara kif saretta. Kif ċavetta lil-da. Ġodder tagħna u Imma pers li you connected. You Lew could tajtu, trust him. le iktar minn hekk tajtu l-fiduċa. Tajtu Dan l-gbar għamil legal. l-bicċa xogħol. Għamil l-bicċa xogħol. U dal-persuna l-lum huwa persuna kompletament differenti. Ostra. Għax kien hemm xi ħadd taħ fiduċja. Eżatt, tajtu fiduċa u fdajtu. Jiġifieri x'imkien fil-karattru ta' dawn in-nies ikun hemm xi ħaġa li marret ħażin. Eżattu, speċjalment meta ikunu għadhom U żgħar. jiena skoprejt li dar raġel meta kien żgħir kien jara l-missieru jaħqal l-ommu. Kellu dir-rabja. Għax imbagħad jiftħu. Beda jgħidlek, imbagħad. Dak ħafna rabja. Rabja. Fatt kont se ngħid xi ħaġa. Mbagħad saqs id-domanda li miss. Meta kont qed nisimgħek tajt li kulħadd ħaqqu ċans, kont se ngħidlek imma taħseb li kulħadd ħaqqu ċans u rispondejta inti. Kulħadd. Yes. Għax qed tieħu riskju wkoll, inti ħadd riskju. Imma ifimni. Umani aħna. Ħanajdlek. Kulħattu. Aħna umani u jekk hawn xi ħadd li jeħseb jew jemmel li mhux suġġett biex jagħmel żball. Mhux kulħadd. Sorry, m'intix qed tirraġuna. Le, forget it, hu. Carlos inti għal. Nice one. Mela jiena. Imissa fottejtuna ġdejna vera heavy, guys. Vera suġġett heavy, jista. Mhux malajna qalbu. Mhux hekk. Sib xi mistoqsija tan-nejk. Lilek ħansaqsija. Imma żomm sekond, ejja lek ħansaqsija ġan. Steamy sex. Ma barrani jew ma xi ex minn Kif? Steamy sex. X'ti preferi? Ma barrani jew ma xi ex minn tiegħek. Ma xi li ma tafx qabel qatt ma tqajt li qatt ma jew ma xi ex minn tiegħek. Issa batu. Isma' qed isaqsija għal John tipo, John miżewweġ. Allura ma xi darba ma kienx miżewweġ. Immaġina fil-mod fit. Fil-maġna. Kelli nisaqbel il-mara ma. Eżatt, kellu, kien DJ John Bandit nitkellmu ta'. Nimmaġina li minix, le nippreferi ma xi ħadd li nkun naf. Ma xaħat li tkun taf. Mux ma stranġir. Le, ma stranġiri le. Jek xaħat ma nkunx nafu jena daqxej diffiċli biex namel il-pass. Ejwa. Għala? Għax nibza. Tibza minn rejection? Jena nibza minn affarijiet li ma nkunx naf xem dwarom. Jien nibza mill-mart. Ukoll. Dik primarja. Imma ek li rek, xaħat ma nkunx nafu, le, ma namiliex, u kelli semmejt il-mart, kelli esperienza ma xaħat fuq il-mart, ġiviri u koll tatwaħix. Ok. Da konna għandna zarta kelli xi 19-20 sena u kont indoq buġibba fil-lukandi dak iż-żmien u għabbejna daw żewġ Ingliżi. Insomma kienu ħelwin. Konna wara li spiċċajna doq u konna morna l-inkognito, kienu konna mill-bejżu, idoq ġieli mort indoq mifloku jiena. U għabbejnijhom insomma lil daw żewġ tfajliet u bdejna noħorġu magħhom. U l-persuna li jħor, ovvjament, mux bħali, ma memx barrieri, dan mar bob mill-ewel. Gaz dawn, u daw wara xi ġimma telqu, insomma, u daw wara xi ġimma li telqu, da. ċempilli, għalli isma għalli, ma tiġix mija jisant il-tabib, u għatlux, mela, lejn. Tenna ta' xej. Għallu mela, għalli isma t-tabib tijak, ta' għatlu t-tabib tijak jgħala. Sen semmiħi t-tabib, għax illu madux ħaj. Jena t-tabib tal-familja tagħna kien it-tabib Ġimi Farrugia, Dr. Ġimi Farrugia, u dan insomma jena ma konċ nafx għandu,
Bis qalli li kienet jiprofi jagħmel pipi u ma setax. Oh, crap. U morna d-tabib. Ġimmi jiena bqajt barra fil-klinik. Da daħal ġewwa. Freaking scary, U wara xi kwarta da. Ħareġ u wara ħareġ it-tabib. U t-tabib milli. Wara ħareġ it-tabib. Kif ħareġ it-tabib għamilli hekk? Bandi. Itwaraw ġew. Għallint. Bandi ġewwa. U jitħalt. Għallint inza. Għax ħaseb li. Għattu ġana jien, għat li inza għalli. Għalli għax dak li ħareġ qablek għaw li ġibt li għaw għalli. Problemi. ċaħġa. STD. Oh. Mbagħad. Mbagħad kellu kura. Inżajt imma. Bella għalli inza. Għalek il-tabib jgħajlek għax tabib għandek STD mux ta' inżajjew. Dak. Grazzi, John. Mojra, jmiss. Tajba. Saqsi mistoqsija jien. Xfaqa ta' nuċċali, Nuċċali, Stylish. Kollox faqa. Stylish astra. Wis. Mela. Totalment differenti. Go for it. Il-MPs għandhom jitħallsu aktar. Il-maħasasi. Ok, 100% jena nemmen il-membri parlamentari għandhom bżon jitħallsu iktar għal żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni hi għax biex ikonna nista' stoffa fil-Parlament. Ikun hemm iċ-ċans li jekk jien għandi business jew jekk għandi karriera li qed trendi li ċerta ammont ta' flus. Għakon nitlaqa. Qatt ma jagħmilha ġast tal-vokazzjoni li ikun hemm il-flus. Mhux hekk. So that's one. Agreed. Secondly, it has to be ħanaqleb għal-manti xogħdu jgħiruni. Irid ikun xogħol li ma rix nitlef. Issa parti mix-xogħol li ma rix nitlef huwa paga tajba, ġifieri. Jien irrid nagħmel l-aqwa xogħol possibbli biex nibqa' naqla dik il-paga tajba. Barra li għax nieħu pjaċir nkun membru parlamentari. L-aħħar ħaġa li wkoll di minix ċerta fuqha imma naħseb li tista' tgħin biex tkun hemm inqas korruzzjoni. Jekk jiena ġandi paga tajba. Ma nafx għax il-persuna l-problema in-nies li huma greedy. Xorta greedy, ġifieri għavol jkollok paga tajba jekk tikkorrompi ruħek xorta. Imma naħseb l-ewwel żewġ raġunijiet huma biżżejjed biex għax il-paga tal-MPs Maltin vera baxxa. Ridikola. Baxxa. Imma irid ikun hemm ara jien nemmen qabel 100%, jien naħseb li hemm bżonn ikun hemm riforma f'ċerta affarijiet, iva ħaqhom jitħallsu iktar. U għal raġunijiet li għattinti, però hemm bżonn ukoll accountability iktar. Ġifieri jien għalija għandu jitħallsu ħafna iktar, però jekk jiżolqu mbagħad m'hemmx. Jiena nemmen li s-sistema kollha għandha tinbidel. Naqbel miegħek jiena 100%. Jiena nemmen li m'għandix tibqa' sistema elettorali biex jintażel gvern kif qegħdin illum għandna. Kif tagħmilha kieku? Jintażel persuna wieħed ikun il-leader tal-partit. Bħall-Amerika. U l-għażla tal-persuni li jokkupaw il-ministeri tkun mażula minn dan il-persuna li jkun il-leader u jażel nies teknokratiċi fil-mistier tal-ministeru li kun għadin imexxu. Tajdli ifimni ministeru huwa kemm int kapaċi tkun manager tajjeb. Imma xorta tkun tifhem fis-suġġett. Mhux hekk. Kont qed niċċajta miegħek l-ewwel qabel ma bdejna, għatlek immaġina li chairman tas-Central Bank. Jien naf ħerba nagħmel kieku mis-Central Bank għax m'għandix għal fucking idea waħda ta' x'inhu bank. Aħseb wara tas-Central Bank. Jiġifieri imma fil-mister tiegħi nifhem għax għandi l-esperjenza missejtu bidejja ħdimtu u allura nemmen illi għandha tinbidel is-sistema elettorali kollha kemm hi. Plus li mbagħad min ikun magħżul biex imexxi dak id-dekasteru jitħallas b'mod tajjeb. Għax dan qed jagħti servizz lil pajjiżu u għandu responsabilità. Għax inti ħadd titħallas ta' responsabilità mhux ta' kariga. Però ma jkollu responsabilità jekk m'hemmx accountabilità u l-problema li għandna. Anke kif għandu jkun hemm accountability mhux hekk eżattu. Jiena. Bilna, Carlos tin galletta. Mela li qalbi. U grazzi Signor De Vita. Isma' guys. Li kull ġimgħa titin il-ġobon x'nikol. U dejjem platter differenti, aħna dejjem ġifieri. Da vera ta' bil-garlic. Kif nagħmel il-mistoqsija għandu. U l-mistoqsija nagħmilha lil Mojra. Għandek xi fobji li jkissruk? Phobias.
Għaltek ma tibża minn xejn, Mojra. Le, fem, minn xie. I mean, xejto barra minn għaw, fem. Per eżempju, l-lum tani għata ġurat, un battajtu daqqa ta' xkupa. Jo, ħasra ġurat. Jina u kol jina l-ġurati kienet il-fobja tijem. Speċifikaw x'tip ta' ġurat, Minn dawk li ġeħissew, għax ġurat jista' jkun jgħat fl-awla. Għax jina issa f'daqqa jina issa dal-axħar kelli nrabbi l-green fingers, għax jina ġinin zero. Noqtolhom kont il-pjanti. U dal-axħar ovvjament kelli nibda noqs bil-ġnien. U fil-ġnien u ssib kull tip ta' affarijiet. Per eżempju, anka wirdjeni tiru, Ġibrit ma tibżax, mandekx l-emozjoni tal-biża. No, not really. Ma tantx qatt ma ħassejt. Ifhem, I mean, ara, darba. Dik all right. Però. Nem xejn li beżak. Però kif tajda, iġġildiltila. U elibta. U elibta. That's it. Konna morru skiing, kull xitwa aħna, u niftakar kienu jitallawna fuqnet. U kelli dil-fobja tal-speed. All right. Imma mbagħad wara l-skiing intfajna cycling, niftakar jiena Krissu hija u konna nagħmlu parti minn group ukoll, konna morru cycling. U tkun nieżel gas down in-niżla ta' Popeyes Village. Yes, all right. Ġifieri inti dejjem tikkonsidrak persuna vera koraġġuża ġifieri. Kemm jista' jkun nipprova nelliba l-ħaġa, ma nibqax taħta, which is I find it stupid li tibqa'. Taħta. Kont qed tajt niżlin tal-Popeye Village? Fem, I mean, you gain speed u, so toqgħod tafas il-brejkijiet, taf kif? Ġifieri it was fine. U jiena dejjem kont imur cycling mal-irġiel, l-irġiel għandhom speed iktar mill-nisa, għax għandhom iktar muscles. Għatfa għandhom iktar muscles. Nasib il-nisa u ma speedjat iktar mill-irġiel. Dak faqaw fuq speċjalment. Kull sens. Issa ftaħt Kull sens. Ila bħala fobja, no. Nixtieq ngħid xi ħaġa lil Mojra, ma don't underestimate. Għax inti se kettarmija l-fatt li għandek il-kuraġġ. Tipo naf li tajt minn ma jelli biex tipo imma pereżempju jien għandi ħafna biżgħat, sejn persuna vera b'saħħti. Naħseb tiġi mitfulija wkoll minn dejjem kon persuna mbeżza, mhux daqshekk faċli telep il-biżgħat. Jiġifieri fatt li jirnexlek telibhom. Don't underestimate. Il-papa tiegħi taf x'kien jgħidli, meta kont pereżempju kont nibżam il-wirdina beljiena. Kien jgħidli minnu l-ikbar inti jew dik. Dejjem kien jagħmel lek. U kont ħares li it's not the point kont ngħidlu, it is the point kien jgħidli. Imma mbagħad hemm affarijiet bħal pereżempju jiena għamel żmien nibżam il-mewt. Kif, kif se tistrabbi l-kuraġġ. Le, ma tix taħseb fiha. Ma naħsibx. Inkella tirrikonċilja ruħek magħha u tistudja u titkellem dwarha. Ma speċjalment meta tgħaddi mill-għaddi taf kif u mbagħad no. Jien biża waħda għandi. Li? Nirremetti. Vera. Tibża tirremetti? U x'tagħmel? Tal-biża. Nipprova. Vera jew. Nibża. Minn dejjem? Minn dejjem. Qed nipprova naħseb jiena x'nibża. Minn dejjem. Malli kolli l-istonku mhux postu. No. Allura nibda naħseb b'mod pożittiv li jien mhux ħanirremetti. U ma nirremettix. Għax hekk nirremetti. Ma tkun ħażin. Miskin. X'jiġri? Ma tiġborniex mela. Le? Nispiċċa ma ħajtet. Issa jiena darba kont vera ħażin kelli food poison vera ħażina kont imma. Illi I made myself. No, jiena xejn ħażin. Jiena il-mara tagħmel hekk tiegħi men. Il-mara twassal nar. Tagħmel tagħmel liek ġejja ħammur nirremetti. X'tagħmel? Ħammur nirremetti. U kif tirremetti? Kif tirremetti? Tixi tiekol. Għax bat l-istonku. U inti? Jiena nagħmel kettiema l-kolx. Jiena kont naħdem fuq vapur meta kont żgħar kont naħdem fuq il-Go Channel bejn Malta u Sqallija. U l-ewwel u hemmhekk drajt nirremetti qisu xejn. Tiġ ngħidlek x'kont nagħmel jiena kont naħdem fuq il-katamaran, okej? Jiena għamilt sena sħiħa naħdem fuq il-katamaran. Ikissrek. U konna qed ngħidlek iż-żmien ta' dawk il-catamarans ma kienux jieħdu l-karozzi biex niftehmu, mhux dat tal-aħħar.
U jien kont nħossib l-iktar il-VIP lounge. L-iktar, ovvjament meta kienu kollhom bżonni, isfel kont ninżel isfel. Forsa disa, meta l-katamaran kien ikun ippakjat saruhom u xorta kienu jitilqu, of course, not in very, very bad weather. Bil-bags, naddintu jomlom, on the way back nippikjom. Jamlu l-happy meal. Jamlu l-happy meal. Sas għalli jamlu l-happy meal. Jena kont għamilt l-ewel ġumatej, mossi ħazin, un bat kont ma l-inħossa mur namel li mżon, ta' jisumu xej, u xej. Un bat il-lum ma l-inħoss, xej, zero. Mela, Karl, misni jena, imma ħanam il-mistoqsija, un bat ħanam il-ringrazzjamenti. ħanam il-mistoqsija, ħalli min ikun jaħseb fuqa. Edda bejt nej, wahda John. Waħda l-Mojra. It-nej ħan għamilhom eventualment. Jien il-mistaqsej ta' qabel di, il-ġon, no, ħansaqsi l-Mojra. Mela, għasab fuq għasa kam nirringrazzja, right? Mela, moment intimu indimentikabli. Ok, santant nirringrazzja l-Ultimate għas-support tagħhom għal-magna tal-kafe li del-waqt għamlu l-kafe. Taħtax qalbek, vera tajjeb il-kafe. Għanna kafe vera tajjeb. Nokla għad-dizin tal-cards u l-logo, Customize Nation għall-istampar tal-karti u tal-jenuna fil-proġetti kollha tagħna Sunta We Love You, OK Home għad-dekorazzjonijiet u għall-amara, VCT għad-dawl, CMYK għall-PVC boards, Hansa tal-Itana l-imbit, Fjord de Vita għall-platters, Snow White Meat and Poultry Market, thank you ta' support Snow White. U Eden Cinemas. Sazzaz mistoqsija. Għalli ġab taqrom inti dawn Għax inti taqra wara. Għax jina għandi dik il-bissima. Għax kutajt tiftakar, għajt, għamilom għax jina għandi memorja ta' tiftakarhom, inti tiftakarhom. Mux niftakar, imma jtaqra, dejjem jtaqrom. Next time naqrom jien. Saqrom intu, Tajjeb. Għajdli Mojra. Ma inti kelli mux wieħed, minti tidu noqdu spara il-moment, ġivi. Wieħed, għazel wieħed li tista taqsam magħna. Ejja, Mojra, Ejja, Mojra. Ejja, x'issa taf. Iksef il-kart. Taf iċċaqal inna l-kordi, Għaddiklu l-ġobona u l-per. Oh my God. Għaw, tista tuħu l-karta Inti ġil rajt xuħat minnom, daw ġil rajt xaħġa minnom, taf xie l-istoria u Mela, ħanna ġi affarijiet. Għan tista tuħu karta sewda u tu moment inti mu jista' jkun ħafna affarijiet. Għalija l-intimità tista tkun il-romantiċizmu, tista tkun inti mu anka bej ġiġ tiħbib, anka bej matfall or whatever, you know. Tista tkun, it can be anything. Intimacies, you know. Eżatt, intimacies. Like when you're feeling close and connected to someone. Ġifiri mux ġilda ma ġilda. Memx għalfej sessuali. Pero. Taqsam. Tixtieq tajdinna x'reazzjoni kien hemm f'dan moment Jiena inti. kelli esperjenza sabiħa ħafna, ma nafx din l-esperjenza li se nirrakkonta tirrispondix il-mistoqsija tiegħek, fil-każ waqqafni. Li aħna kull risposta hija risposta tajba. Jiena fit-2004 jienu Chris kena l-opportunità inkantaw lil-Papa. Ruma u meta konna viċin tiegħu ħassejtni iżni qiegħda l-ġenna. Istra. Il-connection li kellna ma dal-persuna Min kien il-Papa? The Good Pope John Paul II. Karol Wojtyła. You know what I mean? Rajt il-kodba kollha tiegħu. Amazing person. What a man. Illi meta konna viċin tiegħu dejt nikbi. U nikbi mhux għax kont imdejqa tajja, nikbi I don't know, kelli ċertu ferħ ġofija, ċertu paċi illi għalek għad najlek ma nafx tirrispondi x'kan kif spiċċajtu f'din is-sitwazzjoni? Ok, mela aħna konna ktibna song, you know, Chris, jisima Heaven. U konna involvejna xi tfal ta' Sacred Heart, il-choir. U niftakar kienu ġew għanna, jirrekordjaw dis song. U mbagħad il-headmistress ta' Sacred Heart stidnet għalli jaħfirlu Guido Da Marco u s-sinjura tijaw u ġew l-iskola u prezentajni l-om dis-CD għamminni ħarġinja as a CD. Ġbarna, beħejnija dis-CD, ġbarna ħafna flus u l-flus prezentajnijom l-Mrs. Da Marco għal-Community Chest Fund for Children in Need dik li kienet. Later on ġejna mistiedna minn dil-persuna, insomma, biex how about titilaw
u t-tellaw. Tfal? Tfal, imma ma nistawx intellawhom kollha. Dik kienet daqsxejn antipatika l-affari. Anyway. Il-Vatikan, ġifieri. Il-Vatikan. U kien hawn At a qudiemkom papal tipo. audience. Yes. Istra. U niftakar konna ċettajna, konna tellajna minna li żewġ ajruplani jekk niftakar sew. Nice. It was a magical moment. U Jiena. Chris ħassa wkoll? Żgur. Was it nice that you shared that emotion? Ħafna. So it was just a private audience with him, kind of? How was the setup? Fuq l-artal, ħdej. Oh, okay. Iżgur, So he was very close. Iżgur, mela. Chris taħ is-CD, prezentalu s-CD, infatti. Nice. Kienet ħaġa li kontu tibqgħu titkellmu fuqha It-tfal li marru għadhom isemmu għasallum. Le ma intu Chris li qsamtu dik il-memorja. I can imagine. L-saħna, issa jenu Chris lajna Eurovision 3 darbiet. Yeah, but... I mean, għaxaw minni għamel ta' fil-Maltin, l-Eurovision, you know what I mean? Imma di? Għasandu xaqsam, no. Imma jena mux għax il-papa, għankun onesti, nasab għaxu. Għaxu! ħanajlek, partikolari. Il-raġel, il-fizionomija tijaw kienet tirrifletti ċertu secrecy. Oh, holy. He was a holy person. He was a pious man. A holy Jista' jkun person. li ma kienx. Imma kien isu Imma il-mod kif kien jippreżenta ruħu, naħseb li kien jippreżenta ruħu b'mod naturali ħafna jien. Taf meta persuna jkollha aura, positive aura. Dik il-ora. You had a smiling face. Jien tant kien jaffaxxinani dar-raġel illi segwejt kull kidba tiegħu. Naqra l-kidbit u r-raġel kien jikteb inkredibbli, ġifieri, u kien jitkellem b'mod. Anke l-kidba tiegħu minn jekk taqra ktib żgħir tiegħu ma jkunx fi ħafna paġni. Tajt imma dar raġel meta jkun qed jikteb xi qed jirrakkonta ħajtu anke fil-pinna, kifex fejnex id-batijiet li ra. Kellu storja, kellu storja Fimni kbira. Pollak pajjiż makku minn nasismu kien. Dak kien partiġan fil-Polonja kontra l-nazisti, dak kien inkredibbli dak ir-raġel. Issa, Konna kantajna Heaven, dakinhar ġviri, fimt, u kantajna spirituali. Konna kantajna l-innu Malti, ftakar, Alright. u konna kantajna Let the sun shine. Tista' timmaġina u min jagħmel second voice, min Carlos, inti qalbi. Nice story, thank you. Thank you, Nice Mwera. story. Jina wis nerġaj. Għax jena saqsejt moment intimu. Carlos, ibda fiċċa minn qabel id-domanda. Lejna naf. Raqqattulna podcast. X'tikkonsidra, ejja lilek ħanpoġġi. X'tikkonsidra l-akbar falliment tiegħek qatt ma saqsejtilek id-domanda. Mhux li għamilt X'tikkonsidra li għamilt l-akbar. kumpanija li sirt nafek. Int bis-serjetà taj. Ma Bis-sajta. Inti sejra fej sejra llum wasal fej qiegħda. Okay. Mela, l-ikbar falliment ta' ħajti. L-ikbar falliment ta' ħajtek, l-akbar. Mistra falliment. Jina naħseb. Ma ħaditix ta' jo vitata ver. Għax intern il-ġok ħat ma nifima, saka ma nirrakkontax kollox. Tirrakkonta xej. Jina naħseb l-ikbar falliment ta' ħajti li meta kont iżgħar kont ħafna kategorika u kon ngħid pereżempju dik jien żgur li le. U ħan nispjega li falliment. Għax kull ħaġa li għat jien dik żgur li le. Għamilta. Ġitiva, ġifieri. Kon naqra fuq nis li għandhom eating disorder, kon ngħidu le. Eating disorder. Ma tikolx titbaqar. Kon ngħid jien żgur, kon niġġudika. U mbagħad kelli eating disorder. Kon ngħidu panic attack ansjeta, ma inti tkun dajjef biex kollok il-panic attack ansjeta. U kelli u koll. Allora nħossi peress li jena kont kategorika għalija dak kien falliment, ma kontx lesta u miftuħa l-affarijiet li ħan esperjenza. Allora domt biex nitgħallem. Batejt ħafna iktar mbagħad meta ġew fuqi. Għax tant kont dik żgur li le jena. Illum il-ġurnata ma ngħid xejn, ma qatt ma ngħid żgur li le. Qatt ma ngħid dik il-ħaġa żgur li le. M'hemm xejn. Tittajt xi ħaġa isek John. Jien ma ngħidix żgur li le.
Anka affarijiet li jiena li hija moralment mhux tajbin, ma ngħid żgur li le ma nagħmilhom. Never say never. No. Never say never. Anka ma' affarijiet li huma estremament moralment mhux Taf tajbin. ikollok post, taf naf nagħmel post, imma ma jfissirx li mhux ħanerġa' nitlaq l-button. Eżatt. U nkun konvint minn dak li nkun qed Għad kien hemm nagħmel. xi ħaġa li intat dik żgur li lew ġratlek, le? Għax dejjem kont open. Jien dejjem ngħid ma Kollox nistax jista' ngħid jiġri. Ma nistax ngħid jiġri. Jiena dawk l-affarijiet li semmejt qabel ngħid dejjem għad le qatt ma nagħmel. L-affarijiet li Li nħu drugs, bejjeb. Lew nisa mina aħna ġejjin minn familja qatt ma rajna dal-affarijiet. Yes. Fimt aħna dak li U mħażin issa id-dar. ċerta xejn. ċerta Ħadd ma xorta, jpejjeb, m'iniex Żgur li le. interessata. Ħadd m'għandu tatu. Mhux qed Jien timmaġina m'għandix affarijiet tatus. li timmaġinaw. Jien m'għandix tatus, imma nixtieq nagħmel biċċa. Għandi biċċa. Imma Nixtieqna, serna. Anka jien nixtieq ma qatt ma milta qatt ma Imma nasal. Għamela. Qatt ma nasal nagħmilha. vera? Nixtieq Is-inti nagħmel. vera tidher trasgressiva. Imma tatu le. Le, laqas jien. Meta tlajt inkanta l-ewwel darba wara li tlift il-parents u l-Chris jiena wara dik is-sena. Inti tliftom fl-istess sena? Mela. Fl-istess sena? Amma u missiera wara xi xejn. 13 il-ġurnata. Mela. Mbagħad u Chris kien diġà bil-kimo at the time. U mbagħad Chris within the year. U għamma Anyway. missirek taħseb kienet relatata, jew? Le, l-mami kellha cancer u daħlet l-isptar u ħadet il-COVID. Allura, Ġiet id-dar wara l-kimo, l-ewwel kimo, u tat il-COVID lilna ma kontix nafu. Oh god. U mbagħad ħada l-papa. Bil-Covid ukoll? Papa bil-COVID mbagħad miet, li ħamin għandha. Oh, that's so hard. Mela, għas funerali aħna ma morna. Lastra kemm Żgur, ibsa. Għax konna kwarantina kulħadd bil-COVID. How did you survive that? I don't know, I'm here. because she's an awesome I'm woman. here, man. edaw illum. You're an awesome freaking woman, full stop. Edaw You're so Jien dejjem strong. ammirajta, man. Edaw illum. Dejjem ammirajta. U Chris mbagħad u Jesus, mara that's really l-arm. hard. oh. Anyway, issa, I lost trail of thought. Dak raġun. Li ma Fuq tajx tattoos? le. Li ma tajx le. Fuq tattoos. Id-droga li you never say never. Ġivri laqsa tkun taf li l-aħħar sitxur ta' ħajtek ma tixtieq tipprova. All right, issa niftakar. Mela, jiena wara da kollu u tlajt inkanta l-ewwel darba as a guest mużika. Kont għamilt tatu hawnhekk Mhux ta' vera. mhux ta' vera, imma tant kienet sabiħa qisha ta' vera. In-nies Ejja, Għara Mojra xtetu għamlet, rajtom luċuħ daka Chris u Mojra. Għax kelli tletu ċuħ tal-Fiera dei Muerte, dawk Santa Muerte. il-mask, u vera faqqa kienet kolla roses. Imma ma kellix raġuni, n-nisa bula raġuni. Dika ġast il-bista poġġejta biex tikkomplementa l-outfit li kelli. Okay. U n-nis għara Mojra xtetu għamlet zvugat Mojra. Poġġit Twitch Chris. Għax n-nisek u jkunu Ekku, Imma tijom tort in Iwa, no, it was sweet. Imma it was sweet at the same time. Umbad derdi ġumma wara minn ħajra. Imma kif ikollok tagħmel tatu? Tasal Tagħmel jew tagħmilha. le? Ma nafx, I mean, melux ritna mela. Jew kieku fadal l-ħar sitxur, ma t-provax drogi le. Mandekx ħajra. Dawk le, dawk. Le? Murt one way, one. Imma tatu, nġili nkun Palma dan għatinsu. għamel. U nara that's nice. tatu shop, per eżempju, li l-lum faqsu daw, eżom il-barbiera. Eżom il-barbiera, najt, nija, għanfijaw. Tagħmel xi ħaġa. Namela. Ma tafx tagħmel. Iwa, nafx li ta' Zawġ ismijiet. Samira u Justin. Aw, Samira u Clark. Isem it-tifla u isem il-neputi. In-nepot. Mux tagħmilha, għamilha. Nixtieqbu. Għamilha sabiħa. Dejjem semmurna mela u ma mmurx. Għamilha. U fuq din naħarida. Jiena għaddek għamilt. Speċifika. Qalbek fuq qalbek. Isma, jiena għaddek għamilt X fuq koxti. Għax il-kelba tidħol taħt il-frix kull fil-għaxija u toqgħod tilaq li emmek fuq koxti. Allura Araf, għamilha. Tejtu pers li saħansi. Kelma għandek inti. Kelba. Le, ma di il-konnessjoni li għandha ma di l-kelba ġifiri. Fissata. U di l-kelba tuba, ġifiri, ma ħelwa. Baħnana. Baħnana ma freaking ħelwa, anka jien ngħidla ħelwa. Tuba, tuba. Nselli li kminaw qalbi Wendy. Xan, xtib ta' kelma. Għana nħobbu ħafna Tal-kaċċa? Ħelwa wis. Tal-kaċċa, insomma. Ħana l kemm ħelwa. Speċi tal-kaċċa. Illum ħadni għant il-vet biex naqtaw. Imma ħelwa, ħelwa Biex naqtaw vera. la dwifer.
kienet ta' daqas mis-sita ġifieri, ma li ġiet ħdeha. U li qansħa. Qabdet tibki u qabdet rasa u daħlita fil. Jaħas. Vera ħelwa di l-ossa. Jiena ħobb l-annimali. Jena fissat fuq il-klima, ħobbu. Mela, minni mis-swajt. Naħseb John, ta' Moira. Go, Moira, go. Moira, Dak il-nuċċali nixtieq nipprovaj. U taf xinu l-istiqara un sekonda, xanda n-nuċċali jekk għanda di taqbel ma n-nuċċali apposta jew Jina kombinazzjoni. checker diffissata fil-checker. All right, għax istat Jina il-bedroom Ara dawarta x'dettal, Vera? checker tkun. All right, okay. Lilek ħanżaq. Thank you, Moira, grazzi. Għażel lil xi ħadd minna. U celebrity għal threesome. Il-lustra! Indi s-serjeta, Moira. Jina. Sorry, ta' mux intom ta' Sekonda, jina mindu konzar kont insegwiku għanna fem. Għadna għamdi kifatlek li uħda mill-izbaħ songs dal-jotta. Issa għandek iċ-ċans daħala fit trisa miegħek. Li jek mux għandaħlek zgur. John, int gustus imma I don't lean that way. Moira, yes, Zom da definitely. xej, mux trisam għaltlek. Trisam memx għalfej ikollok xaqsam miħaj. Le, mux ħad fil-mej għandek raġun, John. Fajla. Sawa, No, inti rajt għalik, ma Le. Tażelli. naslu għada fl-imkien ġo. Le, ma nafx għazel inti u. Immaġina Nisom daċ għanabla, għamlu bieċa xo. Zom. Imma jena jek għanazi. Sekond, ek għadin jor opportunita biex namel triza. Ara, jiena nipermettilek tażilni. rispett kbir għal- Nipermettilek tażilni wara li tsemmi il-persuna. Imma ġa semmejt il-Mojra, number one, all right? Għaxina, jek ħanamel trisim, taf, għandi choices, ħanamel it-nej, nisa, jek jistaj. Femni, kiku jiena flokok. Ux għalik, Ġan. Kiku jien flokok Intik ma ma nazirx tistax li li. nadlaq, Femni. Kiku jien flokok ma nazirx li li. Ejja, ma sekonda. Mela, go for it, Carlos. Kiku għadin bil-maqlub, jien ma nazirx li le. Mandiġ dubju ma tażilni. Serra rase. U għed tamilli kompliment kbir li ma tażilnix, Ġan. Grazzi. Mela. Mela. Diġan il-tuwili. Isa. Għalix toqgħod tamlu li Min? Moira? Din saqsejtili, u jien saqsejtili. Mela, definitely. Moira u ċat mill-Eurovision u koll, ok. ċat mill-Eurovision ukoll. Ċek. Inti kif ta' Le, ta' mal-Eurovision night, u. Imma Eurovision Le, night. mux bil-fos. Le, mux jien rocker, ejja. Eżatt, Rocker. From the rock zoo. scene, ejja. From the rock scene. Xħatti, Tejni ċans, ħanaħsem. Ma s-seta f'kemm hawn, Ma ma l-ewwel saret. fight me on the spot, u s-setta ġilli. Moira, please, għanu ta' tazzambit lezem. Ejja, min imur ma' Moira. L-ostra, le, som sekonda. Ti tkun wahda tlaħħa, xina Moira jek bil-luk u għek Wild. naqtaħna wild. Naqtaħna Naqtaħna wild, dina. Ma nafx kif ta' You'll never know. Il-losta fej sejra dil-konversazzjoni. Dejna bil-papa. Jipportata zal-mara Eżatt, Ejja, ejja. zom. Ejja, Carlos, għasen ordu. ħar darba silt il-losko zer, kun naħseb issa l-losko l-bira. Ok. Dika rocker, stylish u. Moira Wira. Namlu- Tal-ġen, it will be a namlu very rock nice night. namlu. Very nice, very Għanajdlek, nice. vera. Yes, rock night. Rock night tajjeb ta' John, Thank you ta' dil-mistoqsija, Moira, You're napprezza. welcome. Ma timx flinku, Kif grazzi. jgħidu bil-Malti, memxie minix. Grazzi. Abigail, Għajdiħin. Uqt attenta xini misni, eh? għat kellek crash fuq partner ta' ħabib tijak, jo ħabiba tijak, That's a good one. Iva. kellek? Iva, ma ħatlebda azzjoni fuqa. Ġizzammejta li għan. Għala crash. Eħe, tipo. Morejċ, il-ħat. Morejċ, u għax inti ħana. Ta' ħabiba, ma jew ta' ħabib. Il-partner Raġel, ta' xaħbiba tijaj, fint? Tipo, inti ma għandek ġaqsek kontrol fuq min ikollok crash. L-unika ħaġa li għandek kontrol fuq huwa x'tagħmel biha. Fimta, ġifieri. Tipax sejr iktar fil-profil. Ma taħsibx li il-persuna li jint għandek crash fuqu, jo fuqa, Fuq, għandu ikun jaff li jinti għandek crash fuqu. Niġi għat nid-dizrispetta Le, stenna, għaxek jena najdlu, għat nid-dizrispetta l-ħabiba tijaj. Tipo, kiku xaħa, I mean, crash. Anka d-daħallu fil-lustrasu b'nidem. Stenna, kiku sirt inħobbu, nemmen li da, il-raġel ta' ħajti. Kiku l-ewel ma' għan poġġu maħabibti.
Speċjalment jekk qed nara li anke min-naħa tiegħu. Jiena mhux hekk saqsejtek jiġifieri. Jekk hi mhux kraxxi ma' xi ħaġa vera kbira u hi ħabibti, mhux huma tnejn nafhom l-istess. Naf lilha, pereżempju meta kont żgħira ġraddi li vera kien joġobni, imma di mhux kienet miegħu, di kienet tiffansjax meta konna żgħar. Jekk tiffansja ħabibtek mel inti ma tersaqx leh. U tpoġġi mal-ħabiba u tgħidli isma' niffansjaħ jien da. Hemm il-problemi. Ma skont, jekk tkun ta' meta jkollok għadek żgħira, kemm għadek żgħira? Eżatt. Jiena nitkellem naħseb relazzjoni serja li daw fl-20 li hemm relazzjoni ta' certa sustanza, mhux għandha meta tkun teenager, rajtek paċe villu bejtni intu bejt l Ara, jien qatt ma ġrati li sirt inħobb il xi ħadd ta' xi ħadd ieħor ta' ħabiba tiegħi li kelli mbagħad tipo naffaċċa lilha u ngħidilha qatt ma ġrat. Ta' ħabiba, però ġieli sirt inħobb persuna li kienet f'relazzjoni oħra ġifieri, dik ġrat li vera ibsa. Jien imiss empatijek issa sewa, John. Ħaqek, John, ħaqek. Ħaqek, għax inti bdejta. Mela, John għalidi. Inti patti għal-wera. Tefadni Mela, John, x'inhi l-iktar ħaġa mhux etika jew immorali li qatt tagħmilt f'ħajtek? Jew waħda minnhom ha. Xi ħaġa li għalik lajk fuq il-kuxjenza, lajk għaddik strata f'kif tipo dik anke meta kont żgħir ġifieri, all your life. Iktar milli immorali, forsi mhux il-kelma etika ma tidħolx fiha ma kienitx f'posta. Darba għat kelma lil xi ħadd illi meta ttielu dil-kelma weġġajtu ħafna imma kont naf li jekk ħanajdilu ħanweġġaw. U wetta xorta. Għala. Kont irrabjat. Għax kont irrabjat. U kienet lezzjoni għalija li meta nkun irrabjat ma ngħidx kelma waħda. U llum jistaqsuni imma għaliex meta tkun irrabjat ma titkellimx. Għax ħadd lezzjoni. Għala x'kienet il-konsegwenza? Il-konsegwenza kienet serja ħafna. Kienet serja ħafna l-konsegwenza. Tipo ma bqajtux titkellmu? Mhux ma bqajniex nitkellmu u kellu tkissir f'ħajtu li mbagħad ovvjament jiena rrid nagħmel minn kollox biex nara kif dan nista' nerġa' niġbru lura. Għax inti ħassejt li dik il-kelma tefatu post mudlam. Iva. Imma ċert li dik hija u inti ħatta dik is-sensaħtija fuq. Le ħatta jiena dik Miżgur jiġifieri li għax ma kellix ngħidha dik il-kelma, ma kellix ngħidilu. U kont ġarrejt għal ħafna żmien ir-responsabilità tagħha. Imma mbagħad b'xi mod ippruvajt. U skużajt ruħek miegħu? Iva, skużajt ruħek. Kemm kellek żmien, Ġan? Kelli xi 25 sena. Kont għadek żgħir ġifieri. Imma kont naf x'qed nagħmel. Kont naf x'qed nagħmel wara d-dispjaċin immens. Imma mbagħad dakinhar tallimt jien m'iniex persuna, jien ma nafx impatti. Jien ma nafx impattijelek. U ġili jkolli kritika qawwija di, anke minn ġewwa mill-qalba fejn ngħixin. Mhux inti mara naqra. Paċoċċu. Naqra mlulek tant ħsara. Ma nafx. Fin-natura tiegħi mhix edem. Li għandi b'saħħtu fin-natura tiegħi li miegħi taf fejn int. Dik sabiħa. Sa ngħidilek. Jiġifieri jekk f'xi ċirkwit f'ħajti hemm xi ħaġa li qed iddejjaqni u hemm xi ħadd li qed jagħmel xi ħaġa li bija qed iddejjaqni, jien ħanajdlu. Istra jien nixtieq nkun aktar bħal. Le jiena. Jiena kont żgħar kont nibbottilja ħafna wkoll. Żomm ġewwa. Għada l-aħħar taf kif sir dal-aħħar żbukka vera l-istess ta' ma joqgħodx. U jkun min ikun. Ikun min ikun. Iwa. Inti taf fejn tkun. Ħafna drabi meta jkunu nies ta' ċertu jiena għandhom ċertu pożizzjoni, ċertu responsabilità. Nibata bil-kidba biex tibqa'. Eżatt. Nibata bil-kidba. Taħsibha sew. Le, niktiba u nkun nafx u fl-aħħar ngħidlu battilek bil-kidba biex tibqa' għal dejjem. miftakra.
Ġifieri jien naf x'aħta tagħmel xi ħaġa ħażina, tista' tgħidli x'il-loss qed tagħmel minn. Qed taffeċ. Paparati qed tagħmel jew għal xi ħaġa fil-pubbliku li ma kellux jgħidha, uj, intu rajt jew. Ma taħsibx li qed tagħmel. Ngħidlek. Full on. Anki meta jsaqsuni xi ħaġa. Anke jekk ħajġulek ħsara. Iva, ejju. Ma tiddejjaqx Le, ħsara. ma jimpurtanix. Stren nibża minn Le, ħsara. ma jimpurtanix. Tiġi bleta dik taħseb? Biżmien. Bl-esperjenza tiġi. Bleta tiġi aktar ta' qawt. Biżmien. Iktar milli ta' tqum, iktar toqgħod lura milli tinvolvi ruħek biex ma. Met tinvolvi ruħek, jekk inti qed tgħidu għamel qed taffeċ. Le, ngħidlek għax għandi ngħidlek. Persuna li ma nafux mhux ħanajdlu, ma persuna li nafu qed jagħmel xi ħaġa mhux sewwa ngħidilu. Dak li għandi ngħidlu. Jiena on social media qiegħda noqgħod b'sebgħinejn. Ġraw li xi affarijiet, milux ħafna, ġifieri. U kelli aptit ngħid ċertu affarijiet. U ma minn kont kien psychologist u għalli ħadli il-mobile għalli mintix se tikteb xej qabel ma tgħidli se tikteb u meta tiktibha jien irid nara. Għax ħsara qed tagħmel lilek innifsek. Ekku, ħafna drabi ma tindunax. Għax meta inti tkun irrabjata, rabja ħad toħroġ. Le, mhux hekk. Qed tifhimni? U mbagħad sfortunatament ħafna nies m'għandhomx jagħmlu fuq social media u l-marelli. Yes. Carlos. Aħna d-dar trabbejna meta konna żgħar, il-papa tiegħi ma tantx kien persuna ta' ħafna kliem. Però kien issib il-mumenti biex tina knowledge, tarif. U kellu ħafna daw il-frażijiet li meta kont żgħar jien kont ngħid kif kien jgħajjat li pereżempju. John isma' jagħna ankelmek kont ngħid ħajibda jipritka. Ħajibda jipritka u dejjem ingorra lih. Ma dar u kien jgħidilna ċertu affarijiet dak iż-żmien tkun għadek żgħir ma tagħtix każ. Meta tikber jiġu lura. Tibda tiftillallu. Ej. U darba niftakar kien qalli hawnhekk kont kbir meta kien qali li di kien se jkolli t-tifla. Qalli ismani u żomma ġo moħħu di. Meta tagħmel is-sewwa se tagħmel l-dewwa. Kompli għamel is-sewwa. Għax minna jibżaw l-dewwa. Dak huwa parir. Sabiħ. Diki hemm ħafna fuq. Nistgħu nerġgħu nirrepetu għax inħoss li l-pajjiż vera għandu bżonn jismagħha bħalissa. Għandu bżonn jismagħha l-pajjiż. Erġa' John. Meta tagħmel is-sewwa tagħmel l-dewwa. Kompli għamel is-sewwa għax minna jibżaw l-dewwa. Dak il-qofol tal-Kristjaneżmu. Raġel jagħmel is-sewwa ħajsalbuk. Imma xorta. Imma dak tfisser tkun Kristjan. Papa tiegħi kellu minn dal-ħafna ħajsalbuk. Grazzi ta' dil-frażi tal-ġen. Isma' fuq di ħana nagħmellek kafè, Iva, dam. Tistennieh, ħanibgħat il-Carlos. Ħanuħu break żgħar. Għandi l-istafraġ taqrali u tfottini minn ta' għajdilhom Carlos qabel ma tmur tan kafè. Għajdilhom jekk iridu l-card game. Mela guys, min irid il-card game għal-parties jew hekk. Għal-parties u hekk ikkontattjawna, ibbatulna. Fej. Jew fuq Facebook, jew fuq Instagram jiena għandi 52, ma tantx laħqit dik it-teknoloġija. Inti taħdmu jien issa titgħallem fuq Instagram. Narawkom dan. Facebook imma. Għalfej tlaqt. Ma nafx ħanbat ngħidlek Amanda. Ma nafx nista' nagħmel. Ommi ħadet kbira wis meta qatlu l-Kathy. Kellha bżonni. Kajin kelli bżonnok. Sob, għatta kasek bidek, lele barbara. Isek ġurdin ta' nemmen għamma tibza mendellek, oħdok imma, il-jum. Kif jirix l-akħas minn mera
Għax ma tarax tagħmel inti? Min minna tnejn fetaħ saqas bċab mażra monqu. Għajd li min qatilla lill-oħti. Il-bomba li saret ma kienx intiża għas-Sinjorina Penza. Tiġifieri. Ħadu żball. Żball? Minna li għalli bis ħassit it-telfa ta' Katrin. Minna li għalli Katrin kienet taħħa biss. Reġieħ kien taħħa biss. Skont Emma, dak li ġara l-Katrin ma kienx accident. Għadlek hekk? Ġifieri mhux veru. Għax ma staqsix il-lommok? Jien ħadlek l-oħtok, oħtok ħadetlek l-ommu. Tifla min ħadilek? Min ħadilek it-tifla Barbara? Jibda nix il-waħħal fik. Kultant taħares li t-tifla moħħu xejn, fin taħares fajn jew xejn. Ġustizzjat li. Tifsel għajnejha. Ma dan nisma tiċċajtax. Ma stanajtex minn għandek. Vera don taħseba fuq xurita. Ma Proset. Proset. OK Home, aktar minn 99 siġġu xtażel, Panta Road Lija. okhome.com.mt. Tasty barbecued pork spare ribs and beef spare ribs, simply irresistible. Snow White Meat and Poultry Market Imjar. Shop online at www.snowwhite.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50 plus brands. Onlineintimates.com. Lura, mela, rolling, lura mill-kafe. Raġun il-kafe. Kafe bomba. Grazzi l-Ultimate tal-kafe. Uj, Missu Carlos. Jien għandi mistoqsija. Ma tantx għandi mistoqsija. Għanna fil-break xorta bqajna nparlaw. Mxanka aħna tkellimna ħafna fil-break. Fil-fatt konna qed nirriskjaw ma nirrax nitlu. Għadna affarijiet li ma nix najdu għoma. Eżatt, vera personali. Mela Mojra, kiku kont invisibli għal-ġurnata, x'tagħmel inti? Lallu. Ejja, staffra, ċajdinna. John Bandi jixtieq minn den. Le. John Bandi ġi fl-ikwinti ma jna l-Mojra saqsejta. Nidħol ġol banek kollha. Tisraq. Imma x'tagħmel ġol banek? Tagħmel bank heist, bank robbery. Nagħmel money heist. Le, ma nagħmilx money heist. Le. X'tagħmel kieku kont invisibli għal-ġurnata apparti. Aħseb sew. Immaġina. Ħanejlek x'nagħmel. Għal hop on planes. Invisibli. M'għandix bżonn. Tickets, la, xejn. So traveling is your thing right now? Yes, I love traveling. Nice. U mmur il-bot kemm nista'. Tal-ġen. Imma hekk postijiet exotic u hekk. Għaliex inti għat mamma mija meta ħarġet din mistoqsija. Nimmur f'postijiet ta' nies idioti, kaboċċi, torti.
U namel ħerba minnu ma jarawniex. Taċ kemm intihom ġorasom u jibdew jadu mill-fejġid d-daqqa. Ma jarawniex. Ma jkun zvog, Nkun tajtielu, men, ħanajlek. ġorasom. Issa dejqek l-ignoranza, John. Il-lostra bandira, men, ma. Isma, titkun ignorant biex l-ignoranza ma dejqekx. Ħares li social media t-sirar. L-erf miktub. U l-art TikTok, ġili mor TikTok. Attent bandi għax. Aw, TikTok ġili. Ejwa nara TikTok. L-art kummenti fuq TikTok, Jien m'għandix TikTok. Oh my God, Lej ma nagħtix każ, jien jaqlaw li ħafna. L-ar meta inti tara titlu fuq Facebook, per eżempju, fuq storja. Tellata ġurnal. U l-kummenti ta' taħt l-istorja. Mhux ikunu tal-biża'. M'għandhom xaqsmu xejn ma l-istorja. Tibda tajt imma. Jiena, din l-istorja rajt, tixqed jgħid, m'għandi xaqsam ma' din. U di, għax imbagħad xi ħadd jikteb xi ħaġa li m'għandha xaqsam xejn ma l-istorja. U flok iwieġbu fuq dik l-istorja, iwieġbu l-kumment. U l-ortografija, il-Malti. Dizastru l-Malti, asja fuq jikdbuh. U jgħidu, umbat jkunu huma jgħidu. Ekk ħad titkellem bl-Ingliż. Tkellem bl-Ingliż. Aħjar. Ekk ħad tikteb bl-Ingliż, tikteb bl-Ingliż. Kunċert, illi meta tkun qed tikteb bl-Ingliż, taf tikteb bl-Ingliż. L-istess il-Malti. Imma l-Malti dizastru. Issa kalma naqa, John, kalma naqa, u għazel mistoqsija. John, mux jini missi. Sejt il-Mojra u tant missitu fil-ħam il-ħaj. Mojra jmissa. Mojra jmissa. Mojra jmissa, Mojra saqsejt. Skużani, John, Ma importax, kompli. Staqtek tikkalma. Inti apposta tagħmel. Di apposta tagħmel dil-mara. Isma' nista' ngħidlek xi ħaġa. Basta ġiet il-gesti għak. Ħansaqsik mistoqsija sabiħa. Ejja. Terġawx tajt. X'doża titfa' fil-bnedmin. Di ta' xi ħadd il-mistoqsija. Ta' Mendi. Mendi, previous guest. Yes, għax il-guest. Issa fl-aħħar intom tidħorġu mistoqsija. Unżiduha mal-mazz. U tiffirmawha. Nsellem il-Mendi. Sabiħa. Mela, jiena ħajkolli nirrispondi, dik li nirrispondit Mendi meta saqsitinna, jiena qatt xi ħaġa, ma qalet risposta u meta mort qatt naħseb fuq qatt għal-madonti misni għattajjien, għax vera sabiħa risposta. U risposta kienet gratitude. More gratitude. U Mendi hija persona tal-ġen. M'hemmx dubju. Għandha qalba tad-deb. Anke l-mara ta' Peppi tal-ġen, ma mhux. Mhux għal-Mendi qed ngħidu, din hija attriċi żgħira Mendi. Darba kien hawn kwistjoni. Imma vera m'hemmx dubju, bro. Mal-Prim Ministru ma' Roberta Bella għax ma kenniex mediċina għal cystic fibrosis. Ma ftux u kien hemm ditfajla and she was helming the fight to bring the medicine. Iġġilda tal-jaj biex ġibu Malta. Ma tiftakru ix. Niftakara, ma nafx qatt ma ltqajt magħha. Beautiful person. Mara tifla tal-ġen. Xiex doża żidu intom? Gratitude, you know. Imħabba. Nice. Empathy. Nice. Nice. That's so nice. Issa veri inti mister. Inti malli, sekonda malli, ġizzom. Jiena kuraġġ. Kuraġġ is also nice. Doza kuraġġ. Però naħseb li ikopri kollox, hemm kelma waħda li tkopri kollox. Ir-rispett. Rispett. U li taħfer. Rispett. Rispett tiġib il-maħfra miegħu. Hija rispett tiġib kollox miegħu. Xaġorra kien jgħid lil papa. Jien ma ridekx tħobbni. Dak tirrispettani. Għax hemm differenza. Kbira. L-imħabba sabiħa, ma l-imħabba mingħajr ir-rispett. Le, rispetti. Ma somma, ma ġawx naqgħu daqshekk. Inti, ejja, go. Inti mistek, ejja, John. Domandek naqa. Jien għandi domanda. Imma ħassaqsija. Domanda. Tqarra switch il-bandi. Ejja, John. Saqsija lil-Mojra dik. Mela l-ewwel qara switch, imma John Mike tista' billi resaqt il-Mike. Imma kurjusi, għax il-Mojra li nafa ħafna snin. Iżżur. Kbirna fl-imkien x'jaħna. O lejja. X'jaħtu tidru tajjeb. U intom mitnej mill-kamp tal-mużika bdejtu. Mela, x'tippreferi, Mojra? Ikollok azzjonijiet intimi bil-motu sensuali jew jaħarqu intensi. Ġifieri inti fl-aġġir tiegħek meta tkun f'mument kif tkun? Dak kafe, il-kafe jagħmellek. Jew
taħt fut qattaw. Is-sabtu mat-tustiera. Tortu bil-ktajjen. U tajdlu uqotem jabala. Ħan nizvoga minnek. Ma nozux dan l-klim, imma hekk iktar. Minn ġewwa kunet tajdu. Mhux ħata imma. Number 2. Tieni waħda? Ek, aggressiva, ġiviri. Minn daw tal-manetti, tal-frosta. Ġilda. Ġlut. U meta tkun ma' xulxin tibda tisgidja. Għaskax kollox jizmu. Jow toħroġ libsa inna. Gladiator. Dak l-iswek is-sikkar, biż-zippek, bix-xorts is-sikkar. Patata sabiħa. Ok. Jow kella fuq il-laħam u midilluk biż-żejt. Rajtu, kemm għandu immaġinazzjoni fertili ġon. Fabina teknikament it-tnej li huma. Joġbu. It-tnej li huma tfittxhom. Bl-Ingliż I perform them. Proset. Imma jkollok tażel. Jiena nemmen illi il-bilanċ. Eżatt, waqt moment intimu, ma sax tagħmel kollox gazda. Jiddependi. Jien jekk inkun ili bin-nies, immur gaffa, ġifieri excavator, imma jekk inkun bordata li tkun jinnaf m'hemmx dak il-build-up. Speċjalment meta jkun hemm il-ħin. Mhux hekk. Isma' tajjeb nispjega bruħna, qed nitkellmu fuq is-sess aħna. Le, spera li mhux kulħadd induna li qed taf xi ġobni wkoll. Laqdin fiha. Moment intu. Jiena taf xi ġobni wkoll laqdin fiha. Li pereżempju tkun li every 2 minutes tbiddel. Il-ħwejjeġ. Le, ġifieri fil-li nkunu slow. 2 minutes. Waħda niġu hekk. 2 minutes. Le, eżempju, 2 minutes. 5 minutes. Go! Eżempju għad ngħid, eżempju. Kultant ħin. Li mhux jiġifieri dis-session kollha hekk. Mhux ovvja. U tara l-calories. Le, jiena Jien tajt qalbi minn daw it-tnejn. U tara l-steps, kemm Il-loss, ħana kellajna. Kem sejr tajjeb, kompli. ħana kem ħaraqt kalorija mħabbada. Jan komplu. Ballu. Namlu oħra. Ħabba murġib. Le, naqbel miegħek apparti ċajt. Dvarja, mhux hekk. U skont kif tħossok, skont il-moment. Daqq. Jien imissni. U kemmu tajjeb, u kemmu tajjeb. Xiex? Il-persuna l-oħra. Mhux hekk. Isma' l-għajdin fiha. Ħanibqa' fl-istess tema u ħanerġa' nsaqs il-Mojra jien ħanibqgħu fit-tema. Kieku kellek tagħmel role play, liema karattru tkun? Il-losta fejn marred il-konversazzjoni. X'tagħmel? Role play. Role play? Ta' xi tilbes fil-kamra tas-sodda. Gold. Tiftakar. Il-lost. Gold Drake minu Gold Drake. Miċċajta. Le, sekonda. Batax minu Gold Drake. Gold Drake arrival ta' Mazinga. U għekid, għaw taf xetiġi fuq Robot. Għana kolla ta' parti. Gold Drake u Mazinga Zeta, ġigro bodaċċajo. Lupe, daw bal-kartun, sa' meta kbirna konna zara. Remi. Illo tiftakara. Jek għeddin fit-tema tal-kartun, staf ta' xiex tista' tilbes. Ta' Occhi di Gatto. Dik ukoll. Sexy, Occhi di Gatto. Dik ukoll tajb Occhi di Gatto. Sexy kienu da. Fatti kon sanajt la Catwoman jena. Catwoman tixraqlek. Occhi di Gatto tajbin. Dawka. Catwoman simili ta' Occhi di Gatto. Inawwe, għaxi bil-leotard. U dawk ukoll. Le, Occhi di Gatto ma kellhomx. Le. Occhi di Gatto. Jiena, meta kont qed niżvilhom, nafhom sew Occhi di Gatto, guys, ġifieri ma kellix. Dak kien hemm 3 tati. Iż-żajra, mbagħad kien hemm l-oħra l-kbira sejt ġisimha. Mbagħad kien hemm tan-nofs. Bil-cleavage. Tan-nofs kellha xara twil, l-oħra kienet għandna xara mimli bil-lipstick kienet mara. Aħna kbirnek. Mela Catwoman u Moira. Isma' Lamu tiftakru intom Lamu. Lamu, mela, Lamu. Ma tiftakrux Lamu kien huwa. Imma aħna meta konna tfal kienu joruna Lamu. Imma spjega x'inhu. Lamu kien kartun Ġappuniż. Didem bil-penti u kien. Le, aħna konna ġenerazzjoni tiegħi tas-72 formativi, ġifu konna 13, 12, 11, dak iż-żmien, meta tibda tħoss kollox, ma se tagħmel xejn. Il-korsier
ma tafx ta' tagħmel. Mhux hawnhekk tagħmel iktar. Mhux le, mhux hemmhekk, imma qed nipprova nkun normali. Okay, TMI. Eżatt. U dak kienu jagħmlu dal-cartoons, tiftakru. U dal-istorja kien hemm dal-osta tifel, high school kid, Ataru Moroboshi, iffissat fin-nisa. Kien iħobb il-waħda jisimha Shinobu, tiftakar Shinobu. U kien iffissat fiha u kienet good girl u tiġi din il-mara li hija ork, ġifi kella run. U di tafx kienet tilbes di l-ostja namu. Issa maġa ġenerazzjoni ta' subien. Kollha qed jiffur ma jafux xejn fuq is-sess u ma jafux x'inhi mara. U titfalhom kartum b'din manga. Tfajla libsa bikini tat-tigra bdaw u di tridu bladdu, tridu, l-affarijiet li kienet tagħmel. U aħna kollha b'ġisimna mqajjem. U aħna l-boys kollha qed jipprovu qed jiddejjaq jgħid. Eżatt qed jipprovu. Id-duda wieqfa men. Madon. Kienet tisseduċieħu, kartun. Kienet tisseduċieħi. U le, kien ħodda l-kartun. Kienet tħassru. Kienet ħassru. Jina sepp ma kienu xaħalluni naraħ. U dak kien fuq l-Italja, uno. Law, libx Lupin, fis-sigla. Margot. Bizzejzit barra. Georgi tiftakru? Il-losta Georgi, men. Georgi kienet. Tiffansja ġi xaħwa. U kien hemm xeni daħlet magħhom fis-sodda tnejn. Le, Georgi. Ma konna naraw fl-4 ta' nofsinhar wara l-iskola. Georgi kont diġà kbir. Kargata t-television wara l-iskola biex jaraw daw xeni. Mela. Kif stajna nikbru normali. U x'tikber normali. Hemm xeni. Normali. Apparti ċajt, jiena bis-serjetà. Jiena hemm xena ta' Georgi għada li waħda. Meta kif qed tajt inti qiegħda fin-nofs bejniethom looking bejn Ġiġ Boys. Bla ħwejjeġ u Ġiġ Boys dejja. I mean, Motrisim? Jien kont tifella kizmin, mhux hawn kienet affettwa, come on. U qabilha kien hemm Lady Oscar, imma dawk kienu imma dawk kienu Le, manka Lady Oscar, ġieli tidher. Kienet tidher għal-wiena Lady Oscar. Mela, Oscar u mbagħad kien hemm Candy. Dejjem niġġieled moħħti tittara Candy. Candy kienet ħobb il-Terence. Kien hemm Terence u kien hemm lieħor. U kien hemm lieħor kien jismu lieħor. Anthony. Wara l-iskola, Goldrake, gazdaw biex Goldrake, un bad DJ Television. Le, u Tigerman ma konċ tara? Tigerman ma konċ tara? Uomo tigre. Isma daqsek għax minn jett jara nazzazuħ palissa mux għalliblu ta' il-uomo tigre, ħana konna letteralment kelli 7, imma dakin l-iktar cartoons violenti, dem li tira. Fum, ħires meħħal. Eżat, u għahna Għaw, guys, il-ġenerazzjoni tagħna. Ekbirna. Ma zinga ġetta. Inti, Carlos, inti mis. Ċallanti. Goldrake, mani volanti. Nista' saqsi għal kulħaddi. Ejja. Min imissu inti? Jiena jmissni. Illa la imissu, dak kien programm interessanti ħafna. Inti ġejtu minn. Int qatt ma ġejt minn imissu, di qatt ma ġejt minn. Batuli messaġġ, għallu li San Vincenzo jruħ dan l-episod. Dak il-bas. Għastaxju dan. Isma, bro, ma neżagġerawx, ta' ma tiftakarhomx indakar. Ma tiftakarhomx zejdi. La, dak għandu 29, dak tifel għadu. Dak għandu jieħu l-ħalib. Mela. Tixtaraħħa. Klara, mela guys, Klara, waħda mill-guests sana, saqsietna, are you actually happy? That's a big question, guys. Big question. So, are you actually happy? Who's gonna go first? Għal kulħadd di. All answer. Nista' naħseb li jiena happy. There are moments meta ma nkunx, imma generally I am happy. I mean, dak kollu li xtaqt nagħmel fajti għamiltu, dak kollu li kien mirat li nagħmel il-ħaqtu. Baqali, jekk jislifni iktar ħajja, hemm xi affarijiet li għadni nixtieq nagħmelhom. Qegħdin fil-lista. Imma mod ġenerali happy. Ħanajdu kif inhi. Jekk inti għandek m'għandek ħbieb u għandek relazzjonijiet ma' nies tajbin, fl-aħħar mill-aħħar l-aqwa bejta hija l-familja. Il-familja finalment hija il-pedament tal-ħajja ta' kull persuna. Jekk ma jkollokx dak il-pedament sod, inti f'ximkien sa tikkrolla. Għax jekk ikollok problema, inti ħatmur ħassib biss il-familja. Ħafna nies fil-siw no jiġħduk ta' bitċajt. Ejja.
ħankompli fuq din nota li qed isemmi John. Ġratlek. Jiena qabel ma tlift il-parents u l-Chris kont happy. Kien joqosni xejn, ringrazzja l-Alla ġifieri. Istra. Wara li ġara. Li therapist kont ngħidilha kienet tgħidli inti x'tixtieq. U jien kont ngħidilha I want to find my happiness again. Issa il-happiness, being happy, edha fit-triq jiena. I'm almost there ta' ġifieri. Imma il-happiness tiegħi hija differenti. Ma tista' qabel. Għax jiena il-pedestalli tliftom. Qed tifhimni? Yes. Allura jiena il-pedestalli tiegħi bħalissa huma ħuti u t-tifla fejn qabel kienu ommi u missieri u Chris, qed tifhimni? Ġifieri issa il-pedestalli tiegħi huma differenti. Allura il-happiness tiegħi qed insiba, però hija differenti. Kemm kontu ilkom flimkien intu Chris? 28 years. It's a long time. That's a long time. U jienu Chris ma konniex kważi biex ngħidlek il-verità kif inħossa. Laqas kont inqisu bħala r-raġel tiegħi, kien ir-raġel tiegħi, fimt imma tant best friend u best friend, my music buddy, konna nsifru biex kantaw, nikdbu songs, fimt ġifieri. Kien kollox speċta. Konna nagħmlu ħafna affarijiet għal music, aħna music, it was the center of our life, I can imagine kemm għamiltu affarijiet flimkien u dak il-qasam. U kellna l-Alla wkoll magħna. Yes. You are very spiritual. Itnej li aħna flimkien. Ma konniex għaddisin ta' ġifieri, please, imma fimt, ara, l-unika, il-commitment biss, il-commitment li kellna kun taħat inkanta undoq u l-qoddisa ta' nofsinhar Salesjani, dik vera kienet xi ħaġa li għamilniha minn qalbna. Tik sodisfazzjon, Yes. Kun taħat. Kemm qed nieħu gost, guys. Vera, stra, vert no pjaċir di konverzazzjoni. Il-ħajja mibnija fuq l-affarijiet li huma bxejn. Fil-fatt veru, l-Ingliżi għandhom il-frażi, the best things in life are free. Ma nindunawx li huma dawk il-best things. Jien ninnota anke mit-tfal żgħar, jien illum għandi neputi, ħajja 4 snin. U ninnutaħ li għandu dawn tifel waħdu, għalina il-mimmi tajnejna, nixtrulu d-dinja, it-tifla tiġġilet maħna, if u xtrulu. Il-nannit problematiċi, Imma mbagħad. Di dejjem problema ta' nannit. Tifel 4 snin, jieħu pjaċir jilab sija sħiħa jew satej bużija. Għandu dik bil-remote control. Nixtieq nżid ħaġa fuq l-ettajt inti. U jien meta nkun qed nilab miegħu bdil bużija, nibda nifhem kemm sabiħa l-ħajja sempliċi. Qed nilabu bużija, qed naraħ jitħaqu joxax, qed nilabu bużija. Mhux il-bużija biss li għandhom it-tfal li aħna nitilfu along the way li tkun preżenti fil-mument. Meta qiegħed ma' dik il-bużija, mhux qed taħseb se jiġri għadha x'ġara. Dik il-bużija. Dik il-bużija u naħseb dak huwa l-ferħ li inti rnexxilek tkun hawn dal-mument għax taf li dal-mument qatt mhu ġej lura. Volet instema' klixé. F'kollox hemm differenza. Ġieli jgħidu li pereżempju kif jiġri dak meta ssir nannu tkun tħobbhom iktar minn uliedek. Le, da. Le? No. Hija mħabba differenti. Jiena fiż-żgħir ta' Samira nara il-Samira. Nanniet jħossu għomek, għan nitkellem jien, kif jena pala nannu jien. Jien meta t-tifla z-żewġet, ma kalomx tfal mill-ewwel, da minn li għadda mux 5 snin Samira. Meta ġiet tgħidli li pregnant, tant ippanikjajt. Vera? Tant ħassejtni mitluf, kif għax ma għaltlix jina pregnant. Għalli l-istoria. Ġiet id-dar, tatni kaxxa tal-kartun u ġofija kif taħta kien hemm par kalzetti, żgħar. U għattilara xeħlew jien. Lex, għalt li faċenna ngħidulek li ħadd promotion. U t-tifla tiegħi kienet taħdem il-bank dak iż-żmien. Għattila ħanajdlek binti xraqlek, ju taħdem ħafna, xraqlek. Għalt li anke Justin,
Għalt liħa promotion. Għatlu intu kolla. Kombinazzjoni fil-għin. Għajt għad promotion. Għalt li uġejna, najdulek għalt li għandi di għalik, ha. U jina ftaħdi l-kaxxa, u ġed il-kaxxa kien par kalzetti zaru. Ma fimx dal-man għazar realizzaj, ma trix il-kalzetti. U fil-kaxxa kien hemm dil-biċċa karta metwija, Ultrasound. Kienet l-ultrasound. Dak il-ħin. Ma tistawx timmaġinaw. X'ħassejt, ma stajx nispjega li nifsi x'qed inħoss. U kien hemm ketx oħra illi tul id-9 xhur jiena ma kontx naf x'ħajkollha. L-istra. Għax marriċ ikun, marriċ. Marriċ kun taf imma jew. Li maqlu lix. Imma bat meta kienu l-isptar u ċempilli Justin, il-raġel tat-tifla, Justin introduċini jek fuq tela. Hello, għalli, all right? Għatlu jew, għalli Samira, ok, għatlu zgur, ok, Samira, għatlu kifini, għalli tajba ħafna. Għalli għamlet ċesarja, għax mamula zaħira ma dal-baby. Għalli massa ħajkollok ma manħatila futbol. Kif għalli jek, għara konna fuq il-bejt jenu l-mara. Kejt jow. Le, kif għalli jek, waqaft u għadix li l-maratila l-ostra tifel kella. Għadli ġaratila l-tifel. Jien kif ħan ningrana miegħu. Għax inti mdorri Daħħalt fraħs li ħajkollha tifla. Right. U domt m'għamilt connection miegħu dal-baby, domt xi xarej, kont immur għand il-tifla noħolqot inħares lejhekk. Speċi tajtni isni qed nipprova nibni relazzjoni. Mbagħad kont immur kuljum praċett, noħodula fil-puxċer u nitlaq passiġġata bih. U kien ikun fil-puxċer baby ta' twelid xarej 3 xhur. Ħares lejja u bdejna nibnu din il-relazzjoni li għandi llum miegħu hija. Kemm għandu żmien John? Ħajja 4 snin. Hija formidabbli. Tal-ġen. L-isbaħ snin. Il-mod kif ikellmu it-tleta l-innoċenza. Il-mod kif joħorġu bċertu sentenzi inkredibbli. Per eżempju, ftitilu għatlu kont miegħu għatlu sa ħajkolli mmur, għatlu x'issa n-nanna tkun tittikol. Għalli allura, taw, mela di ma tafx tikol waħeda. Għaxu ma jibsu. Nitfa, imma għalek tkun kontent, għalek tkun happy, għax meta jkolli xi daqqa u tkun ħażina, nala għajnejja, niftakar fih, niftakar fit-tifla, niftakar fil-mara, niftakar fil-familja, najt hemm il-familja. Jien iktar minn happy, jiena grata ħafna. I connect very much with gratitude. Yeah, gratitude is important. Isma, fadlinna l-aħħar mistoqsija, guys. Min ħajsaqsija, guys? Kemm malaj. Tistgħu tħarsu lejn il-cards u hekk hemm mistoqsija vera tixtiequ tagħmlu. Jekk terġa' tagħmel li xi waħda, Mojra, ħallik mid-daħqa. Le, ismani, kulħadd ħajweġġibha. Jien għandi nej, waħda vera deep. Okay. U l-oħra vera hot. Daqqa tajba. U l-oħra vera. Jina waħda vaga. Waħda vera kif jingħidu bil-Malti. Waħda ridu nażlu minn kulħadd. Waħda vera. Jien m'għandi xejn. Jien ma tantx għandi waħda tajba, ġifieri ħalli fidejkom bħala guest għażlu intom. Waħda nittiena u waħda. Jiena ħansaqsi waħda naqra. Le, tidu tiddiskutu bejnietkom u tażlu u waħda nirrid. Mela ħallu fidej il-guest tagħna biex jagħżlu. Tażel inti waħda vaga jew. Le, waħda nistgħu nażlu. Waħda? Waħda. Għajdilna n-nittiena tiegħek ħanitqu. Nittiena? Hekk ħanispiċċaw. Ħanitqu. Guys, morna kull kien dil-konversa. Xejn tal-filosofija u naqra. Mandi xabti, tistafrax mandi xabti. Nittiena mela. Nittiena. Mela di biex ngħidilkom. Ħanitqu. Di minnant Max ta' Bajtu Bacon, alright? Oh my god. Man dak il-bot. Oh my god. Okay. Zom, sew ma s-sidġu, zom. Eja, go, tieli, ġon. Ir-riħa li toħroġ ta' sess. Dik ir-riħa nittiena. Issa. Tortijak di. Intatlu biex jisaqsija. Issa ħnek jole. Dik ir-riħa. Ostra di. Dik ir-riħa fis-sodda. Dik ir-riħa tas-sodda. Wara li tkun tipo. Dik issa ħnek jole. Li huwa. Issa ħna ġbit turns you on. Yes, turns you on. Dik bil-Malti, għax aħna bil-Malti. Jew tkun titoħroġ, jew tkun tittaħsilhom mill-lożor mill-ewwel.
Għaxek ikoll istan nisma' X'inhi? X'qalet di? X'tat? Nossa kemm id-domu taħsbu għamel. Tortija tgħaddi. Għaxek ikoll is-sajnis jimma Ma xogħol. All right. Kif? Imma jekk meta ma jkollokx is-sinus. Doesn't turn you on. No. All right. La għaxi. Nkun irrid nolli l-kwiltek kara. U niftaħ t-twiri. Vera? You know, I think what turns me on. Toġobni. You know what turns me on the most hija ir-riħa ta' mara. I mean, jekk ma toġobniex bir-riħa ta' mara, tista' tkun sabiħa kemm sabiħa tkun li trid. Il-body odor. Il-body odor. Jiena I am that really. Tkun inħaslet men imma tax ġilli sib nisa. Ma l-istess, l-indax. Mulux mort fil-restaurant, u ġil-servitni Le, l-indafa personali importanti ħafna. Għajnejja ġewek, bil-riħa li kalla Le, personal hygiene is very important. Imma once you have personal hygiene and then the action starts, personal hygiene kind of flies out of the window because your body starts to... But fis-sajf Malti. But then you have to start liking that. Inkella jimmandek. Ġieli ma kienx possibbli li s-seħlazzjoni fis-sajf Malti. Kif? Ġieli ġrat li ma kienx possibbli li s-seħlazzjoni fis-sajf Malti. Għax tant kien hemm mara u sħana u żliq. Le, Lara, naqgħu minn fuq jiena kien ħossi sħana, jiena kien ħossi sħana. Le, għax is-sajf sar vera sħun. Ma jkollokx lejsi jew morlek id-dawl. Le, m'għandek xans. Fis-sajf jew fix-xitwa l-aħjar? Jiena ma tagħmilx. Meta kolli aptiti. Meta kolli aptit anke jien. Imma rrid inkun komdu fis-sitwazzjoni, ma nkun qed inħoss sħana Dependi issa komdu mhux. Ismani, jekk inti sorry issa ħankun daqsxejn straight, jekk inti jkollok saħna ħatoqgħod tagħti każ temperatura u fejn għax ix-xitwa jew Insomma, jien iva, Le, ma jien jekk ix-xitwa rid naqgħid u jekk is-sajf rid naqgħid Bis-serjetà malli. Kemm kummedji. Kemm ankom nek. Le, temperatura. Sorry, mela inti ikollok il-bar. Kunu żewġ minni ħadd tikkrew sħana bejn. Ija, imma sa kemm tikkrea sħana tittinżaw. Le, ma sekonda tikkrea sħana tajjeb, imma jekk tikkrea sħana, jkun hemm sħana ma nix tispiċċa ġa forn. Eżatt. Le, jiena ma noqgħodx nagħtu każhom li nqishom dal-affarijiet le għax xejn. Skont fil-bidu le, ma mbagħad nibda nagħti każ naqalkom disa'. Dejna, mux li nagħti każ, ma I prefer it jekk ma tkunx dik is-sħana li ħanna tmut. Jiena għarina mbagħad bis-sħana, jiena s-sajf jikidni big time. Jiena tfani fuq montanja b't-shirt, probabilment I'll be mostly okay. I'm not joking. Anke jien fis-xitwa pereżempju, fix-xitwa jiena id-dar b'xort u t-shirt. Imma mbagħad is-sħana ma nistax. Jien bnedem tas-sajf, jien nħobb ix-xitwa. Jiena bnedem tax-xitwa għalija. Jiena għalla sajf kontra xitwa, guys. Jien nħobb is-sajf. I'm a winter person. Missieri kien jgħid li ma kif tħobb is-sajf ibni. Jien ma wellittekx taħt pannella solari tal-lilek. Inti meta l-birthday? Jiena f'Marzu. Marzu. Fl-10 ta' Marzu. Lejn fix-xitwa ma nafx. U inti meta moj? Jannar. Anka jien, l-imdejt. 25th. Jien 18. Viċin. Aquarius. Guys, ħattu pjaċir. This was awesome, guys. I really enjoyed it. Vera ħad nafkom. I mean, li l-ek nafek iktar. Imma qatt ma connecti għaj daqsek ma tkunx vera ħad ma jkollokx l-opportunità. Mhux hekk għax aħna dejjem niltaqgħu xi shows u hekk mhux hekk. Nispera ħattu gost, Għandna ġifieri. Tal-kafe men għal tajjeb. Tajjeb. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla aħna. Ta' kollox insomma. Thank you very much tal-li accettajtu tiġi. It was an awesome conversation, grazzi. U mhux intkom biss, anka minn qed isegwina u saru jafu daqsxejn Ifhem, aħna di għandna problema, ħanejkomx il-problema tagħna. Illi intkom tiġu hawnhekk u ġejtu darba. Aħna kollox qed niksbu. Kollox qed ngħidu affarijiet. Ma fadalx ngħidu. Tant tkun twila u sabiħa l-ħajja li dejjem tiskopri xi ħaġa li tkun insejja. Vera. U waqt konverzazzjoni kelma tfakkrek f'episodju. Sabiħa. Eżempju jien semmit il-bullying. Ma naħsibx fih, imma kif semmietu. Exta. L-ewwel dak li jien. Diki. Port lura. And you're sharing it too, you're sharing it too. Jiena naħseb dal-għalina meta kont żgħir, kont nibża li nikber. Carlos, terġax tiftaħ. Imma l-lum tittala, ħajoqtluna. Nex nikber mit-tul, taħħa stafraċ. Mill-leta, imma naħseb. Stafraċ. Ifem, inti ġi minn Chris. Stafraċ.
Naħseb tiġi minnu ta' Chris. Chris, li ma Chris. U jembat najdlek, wara meta laqta ma. l-hairdresser. Le, Chris ta' frax, il-ħabib tiegħi. Mbagħad ċetab. Le, missa nikber u naħseb da l-isbaħ żmien ta' ħajti, man. Kif? As I'm growing older. Naħseb da l-isbaħ żmien ta' ħajti jena. Mdolaqt il-50. Isajdilhom, għajdilhom narawkom il-ġimgħa d-dieħla, Carlos. Guys, narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Thank you, John. Thank you, Moira. Thank you, Abigail. Grazzi intkom. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Ciao. Ciao, ciao. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK,